¿Cómo puede ser que actualmente Kif jista' jkun li ħafna minoritajiet reliġjużi illum ibatu d-diskriminazzjoni u l-persekuzzjoni? persecuciones? ¿Cómo Kif nippermettu f'din is-soċjetà tant ċivilizzata li jkun hemm nies ippersegwitati sempliċement għax jistqarru l-fidi tagħhom fil-pubbliku? fe? Non solo es inaceptable. Mhux biss dan mhux aċċettabbli, iżda huwa diżuman, bla sens. Il-libertà reliġjuża ma tiqafx biss mal-libertà tal-kult, jiġifieri li n-nies ikunu jistgħu jattendu s-servizz reliġjuż fil-jum ta' obbligu skont il-kotba sagri tagħhom. Aktar minn hekk twassalna napprezzaw l-oħrajn fid-differenzi tagħhom u narfuhom tassew bħala ħutna subien u bniet. Bħala bnedmin, tant għandna affarijiet l-istess li għandna ngħixu flimkien bil-ferħ li aħna aħwa subien u bniet. Alegría de ser hermanos. Y una pequeña U jalla xi differenza żgħira jew xi differenza sostanzjali bħal dik reliġjuża ma ddajjifx l-għaqda l-kbira li tagħmilna aħwa subien u bniet. Ejjew nażlu t-triq tal-fraternità għax jew ngħixu ta' aħwa subien u bniet jew nitilfu kollox. para que las personas que sufren discriminación Nitolbu għal dawk li qed ibatu d-diskriminazzjoni u l-persekuzzjoni reliġjuża biex jingħatawlhom id-drittijiet u d-dinjità li jiġu mill-fatt li aħna l-kol aħwa subien u bniet. que proviene de ser hermanos y hermanas.